Qumu, la tibżgħux. Dan huwa l-kliem li Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu, lil Pietru, lil Ġakbu u lil ħo Ġwanni. Dan il-kliem Ġesu qalulhom meta ħadhom miegħu fuq il-muntanja Tabor. U hemmhekk rawh jinbidel u jsir abjad bħax-xemx. Dakinhar il-missier tas-sema tkellem u qal: Dan hu l-ibni l-għażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi. Isimgħu lilu. Id-dixxipli dak il-ħin waqgħu mal-art bil-biża'. Imma Ġesu resaq lejhom, messhom u qalilhom: Qumu, la tibżgħux. Din il-kelma sabiħa ta' Ġesu tagħmlilna ħafna kuraġġ. Mhux faċli li tħares lejn Ġesu jiddi abjad bħax-xemx. Imbagħad tħares lejh ukoll qed ibati fuq is-salib u tgħid se nimxi warajh. Imma aħna hekk iridu nagħmlu biex inkunu dixxipli tajbin. Għax li timxi wara Ġesu mhux dejjem ikun faċli. Biex nagħmlu dan, irridu nitolbu ħafna l-għajnuna tiegħu. San Pawl missierna meta kiteb littra tiegħu lin-nies li kienu jqogħdu Tessalonika qalilhom ifirħu dejjem, itolbu bla qiegħda, irringrazzjaw l-Alla f'kollox. It-tajjeb żommuh u fuq kollox warbu kull xorta ta' ħażen. Aħna ħafna drabi nitfixklu meta niġu biex nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin. Imma Ġwanni l-Apostlu jgħidilna fl-ittri tiegħu li rridu noqogħdu attenti biex nażlu dak li hu tajjeb. Ġesu stess jgħidilna li ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien għax jew tħobb lil wieħed jew tkun ħobb lil ieħor. Ma nistgħux inħobbu sew lil Alla jekk ikollna qalbna marbuta ma' affarijiet materjali oħra. Pereżempju, bħal meta nsib aktar ħin biex nilgħab fuq il-kompjuter milli biex nitkellem ftit ma' Ġesu. Fil-ħajja nisranija rridu l-ħin kollu nażlu u aħna rridu dejjem nitolbu lil Ġesu biex jgħinna nagħmlu l-għażliet it-tajba. Aħna l-isfijiet nixtiequ nagħmlulkom ħafna kuraġġ lilkom it-tfal Maltin u Għawġin biex dejjem tagħmlu għażliet tajbin u li jkunu skont il-qalb ta' Ġesu. Il-Papa Franġisku jfakkarna li aħna rridu nieħdu ħsieb il-qalb tagħna biex qalbna tħobb dejjem dak li hu tajjeb. Il-Papa jgħidilna mhux mistenni minna li nkunu bla ħtija f'kollox, imma li nkunu dejjem fi proċess li fih nibqgħu nikbru u nibqgħu mexxin il-qudiem fit-triq tal-Evanġelju. U ejjew ma nċedux l-armi. Il-Papa qiegħed jirrepetilna l-kliem ta' Ġesu, la tibżgħux, imma jippreparana wkoll li aħna rridu narfu x'inhuma x-xewqat ta' Ġesu għalina. Jallimna wkoll li meta nkunu miġbura fit-talb u qed nirriflettu fuq xi silta mill-Evanġelju, irridu nistaqsu lil nfusna: mulejx qiegħed tgħid li b'din is-silta? X'ċi trid tibdel fil-ħajja tiegħi? Għaliex mhux kollox jolqotni? X'joġobni? Dawn il-mistoqsijiet huma importanti għaliex meta nkunu qed nippruvaw nisimgħu lil Mulej ikellimna fil-qalb tagħna, hu normali li jkollna ħafna tentazzjonijiet. Pereżempju, meta nkunu mdejqin ningħalqu fina nfusna, jew meta nibdew naħsbu li dan il-messaġġ ma jgħodx għalina imma l-oħrajn. Jiġri wkoll li kultant nibdew infittxu ħafna skużi u ngħidu li Ġesu qed jitlob wisq minna. Imma l-Papa jgħidilna li Alla l-Missier hu paċenzjuż ħafna magħna u li ħadd ma jaf jistenna daqskemm jafu. Il-Mulej irid biss li aħna mmorru qudiemu b'qalbna miftuħ għalih, ngħidulu fejn żbaljajna, imma nuruh ukoll li rridu l-għajnuna tiegħu għax nixtiequ nkomplu nimxu warajh. Aħna l-isfijiet nagħmlulkom kuraġġ, natukom il-barka tagħna u nitolbukom titolbu għalina.